Illum se naqra storja mill-kitba ta' Immanuel Mifsud, kit-tip li mandu bżon ta' ebda introduzzjoni, u il-ktib jismu Stejjer li kibru fl-art, maħruġ mill-klab Kodba Maltini. L-istorja jisima it-tifla li marret fuq il-qamar. Mela mill-ktib Stejjer li kibru fl-art ta' Immanuel Mifsud. Tlett it-tfal kienu ħdejn xmara jisimaw l-manizel u raqdu mimdudin fuq il-ħaxix. Bil-lejl ħareġ il-qamar u rom kulur il-fidda. Sejjaħ lill-kbira u qalilha: Wanda Lina, trid ninżel ħdejk ħan jieħdok miegħi. Wanda Lina baqgħet sikta u ma tnifsitx. Il-qamar tnikket ftit u dar għat-tieni waħda. Tingilina, trid ninżel ħdejk ħan jieħdok miegħi. Iżda l-istess bħal Wanda Lina, Tingilina ma semetx. Għalhekk il-qamar ra liż-żgħira fosthom u staqsija: Xintillina, trid ninżel ħdejk ħan jieħdok miegħi. Xintillina stempħet f'daqqa u fuq rasa rat lill-qamar jitbismilha. Tbismet lura u ħallietu jġorra miegħu. Rat lill-sħaba mimduda ħdejn ix-xmara sejħitilhom iżda huma ma wieġbux. Qamar, qamar, erġa' ħudni lura. Il-ħbib tiegħi m'għandunawx li qiegħda hawnhekk. Iżda l-qamar fis weġiba: Min jitla' hawn ma jerġax jinżel. Mhux sew, mhux sew, tmasħnet miegħu Xintillina. Issa jqumu u jitilqu lejn il-belt u hemmhekk nitlifhom żgur. Kif nista' narafhom qalb dik il-geġbuġija kollha? Ħallini nerġa' ninżel ħdejhom. Hawn il-qamar reġa' wieġeb: Tifla żgħira, x'nista' nagħmel? Kull min telaq hawn, kull min telaq fuq miegħi baqa' hawn. Ma niżel lura qatt. Issa tara kemm se tilab, kemm se tiġri fuq l-għoljiet u fl-għeliqi bojot tiegħi. Iżda t-tifla bdiet tirrabja, bdiet tonfoħ u bdiet issabba tsaqajha. Ent m'intix tifhem qamar, jiena rrid li nibqa' nara l-ħbib tiegħi. Minn hawnhekk bil-kemm qed jidhru? U la jmorru lura l-belt jisparixxu qalb in-nies. Il-qamar qalbu nqasmet għax kien jaf li ma seta' jagħmel xejn. Ħaseb fuq li ħaseb, iżda l-qamar moħħu żgħir u qalbu kbira. U għalhekk għalkemm iħobb ma kienx jaf jaħseb. Xintillina b'qalba sewda poġġiet fl-art bħarsita fuq il-bib, bħarsita fuq il-ħbib ma ġenb ix-xmara. Ratom hemm mimduda rieqda ma jafux li hija m'għadix hemm. Ħasbet fuq li ħasbet, iżda kollu kien għal xejn. Ġara li ftit qabel beda jisbaħ, Wanda Lina u Tingilina qamu wkoll. Fiċċewa lil saħbithom, iżda baqgħu ma rawiex. Bkew għax ħasbu li mal-lejl iż-żers qed l-isfel ħada l-ilma u ġarra miegħu. Meta raw li kien għal xejn l-ajjat li bdew jgħidula, qabdu driħ xulxin u bdew mixin. Kemm tniktet Xintillina tara l-sħaba sejrin lem, tant tniktet li minn għajnejha qabżula żewġ demat. Issa ġara li flok nixfu dad-demat imbidlu fi trab tal-fidda u baqgħu niżlin l-isfel. Ftit mit-trab waqa' fuq seħbita Wanda Lina u l-ftit lieħor mess ma' Tingilina. It-trab tal-fidda weħel magħhom u ġisimhom beda jixal. Għalhekk sal-lum meta x-xemx tinżel todos fl-ilma biex tara s-sif x'Xintillina ifittx il-qamar mimli. It-tifla tiegħu tpoġġi fit-tarfnet biex tħares lejn iż-żewġ titfal
jixelu bit-trab fid-din li niżel madmuħ tagħha. U jmorru fejn imorru, wanda lina u tingilina, bla ma jafu, jibdew ileqqu u mill-qamar jidru biss bħal żewġ diamanti sikta għall-pinnis. Xintillina tħares lejhom mit-tarf nett. Dejjem hemm jixelu bojot malli l-qamar jitla l-fuq. U hemm tintemm l-istorja tagħna fuq kidba ta' Emmanuel Mifsud blisem it-tifla li marret fuq il-qamar meħuda mill-ktieb Stejjer li kibru fl-art. Pubblikazzjoni ta' Klab Kotba Maltin.